Pajjiżna qed jimxi f'direzzjoni ta' ekonomija li hija bbażata ferm aktar fuq il-ħiliet u l-kapaċitajiet tal-ħaddiem. Ir-riċerka u l-innovazzjoni huma fatturi li jsawru din l-ekonomija filwaqt li tgħin kumpaniji jkunu aktar kompetittivi jew jidħlu fi swieq ġodda. Kwalunkwe kumpanija li qed tfittex swieq ġodda jew li timmodifika prodott f'wieħed aktar modern għandha kull mezz possibbli bil-fond tal-Horizon 2020. One News tkellem maċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija dwar dan. Riċerkaturi Maltin, anke bl-assistenza tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija kellhom success story partikolari li wassal biex minn dan il-fond li lu fis-seħħ mis-sena 2014 lej pajjiżna ġew 20 miljun euro speċifikament għar-riċerka. Ir-riċerka u l-innovazzjoni iwasslu biex pajjiż jiżviluppa. Matul is-snin, Malta wkoll rad żviluppi fejn fil-modi kien aktar iffukat fuq l-agrikoltura, fil-passat aktar riċenti fil-manifattura u fil-preżent pajjiżna qed jiżviluppa f'ekonomija li hija bbażata fuq l-arfin u r-riżorsi umani. It-tkabbir fl-arfin jiġi minn taħriġ edukattiv bikri fost it-tfal. F'dan ir-rigward dana żgur li l-riċerka u innovazzjoni għandha fattura ewlieni, għandha sem ewlieni xtati. Żgur li pajjiżna issa wkoll irid jiffoka fuq il-bżonn li meta tant qed jinħolqu opportunitajiet li huma ħanajdu hekk ta' ċertu relevanza għall ekonomija li hija knowledge based, nippreparaw l-tfal liż-żgħażagħ tagħna għal dawn l-opportunitajiet kbar li qed jinħolqu. Iċ-Chairman semma kif il-Kunsill qed jaħdem fuq programm ieħor lil hinn mill-istrateġija tal-2020. Il-preparamenti bdew b'kunsiltazzjonijiet mal-pubbliku għaliex finalment ir-riċerka u l-innovazzjoni tolqot lil kull persuna. U allura minħabba li aħna nidejna dan l-eżerċizzju nħeġġeġ il kulħadd biex min jixtieq jipparteċipa fih billi jidħol fil-website tagħna mcst.gov.mt u anke jagħti jaqsam il-ħsibijiet tiegħu magħna, isaqsu d-domandi li jħoss li għandu jisaqsi u forsi anke jagħmel xi suġġerimenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.